F'dan il-ħabs hemm regola għal kollox. Regoli għal kollox. Ma tistax taħħad tixrab. Le. Il-mejda bil-forsi. Ma għawx il-buttiġi. ċina u kelli la. Rajta. Drajt li tagħmel trid. Ħassejta diffiċli li dak li jkun joqgħod jgħidlek qed tifhem għamilek. Ifhmu ċertu affarijiet kif jaħdmu għaliex. Tagħmel ħafna sens, ġifieri. Kull nuqqas jiġi konfrontat. Confrontation hija meta int b'xi mod tkun mort kontra xi waħda mir-regoli tad-daru ħafna. Imma ħafna regoli li tifhimhom għalfejn isiru. Wara trid toqgħod tiddiskutihom u ġifieri mhux ma tiqafx hawn il-biċċa. Iċ-ċif jgħidu kemm għalna biex niffollowjaw u bqajt taqra l-gazzetta. Hawnhekk beda jgħid follow iċ-ċif irridu nkrimelhom. Jiddispjaċini l-istil naturali u meta xi ħadd jikkonfrontak twieġeb lura. Fiex tagħmilha dik? Irridu jgħaddu mill-inqas 10 minuti biex twieġeb għall-konfront. Anka jekk taf li għandek raġun. Ma tistax tikkawntja, tikkawntja tistax tirrispondi lura. Anke jekk taħseb li trid tispjega. Jekk ma għandek tispjega, tħalli 10 minutes minn mindu jtik il-konfront u mbagħad tispjega. U l-istess proċedura bidejk wara l-affarijiet. Okay. All right? Okay. Jgħaddu 10 minuti, allura taħseb u mbagħad twieġeb. Kull konfront jinkiteb. Bes wara trid toqgħod tiddiskutihom u ġifieri mhux ma tiqafx hawn il-biċċa. Kull konfront jinqara lil persuna biex titgħallem minnu u ma terġax tiżbalja. Jekk ma jikkonfrontawx u ma jgħidulekx il-feedback, mhux qed titgħallem dawn huma l-għodda tal-programm. Jekk ma nimxux fuqhom, ma nistgħux nibdew niġġelulkom titgħallmu ċertu affarijiet. Okay? Biex darb'oħra jekk tiftaħ it-tieqa għadtuhom situ tal-ħawarek. Alright bi? Okay. Thank you. That's it? Thank you. Kien hemm minnhom għenuni waqt li kont ħanikser regola ġifieri wissewni bħarsa u hekk li apprezzajta ħafna għax kont ħanidħol fiktar inkwiet. Mike Spiteri jgħid li ma jridx jaqla aktar konfronti. Sissa laqajt confrontation waħda u nixtieq li issa ma noħroġ minn hawn ma laqgħatx confrontation oħra. Iżda lanqas jilħaq jgħaddi ftit ħin. Mike jaqla konfront ieħor. Parti mix-xogħol f'dan il-ħabs hija l-bidja. Justin jitgħallem jiżra l-patata. Ħaniżra patata. Ġifieri intaw ħafna mill-ħaxix. Ħafna mill-ħaxix, herbs, fnik. Ta' kont tiżraw nibdew minn hemm jew minn hawn. Ħafna mill-ikel tad-dar jipproduċuh il-priġunieri stess. Għada mux tajjeb ta' mal arrabjat. Huma u l-estu għall-ikel, Justin jimita z-zifna ta' Mario. Kif beda jisbel? Għamil ejja! Yeah, Mario! Bejn Justin u residenti nibtet biberija kbira. Dal-lejl baqa' mqajjem jitkellem magħhom. Daw, imma mbagħad intefaddaw u domna nparlaw ħafnax. Speċjalihom mhux xi ħadd mhux soltu li jkun hemm ħadu pjaċir jisimgħu xi ħadd b'esperjenzi differenti, ħanka leħen differenti, naħseb li ħadu pjaċir jisimgħu wara dax-xhur kollha dejjem l-istess niesu. Qabel jidħlu jorqdu Definite Gore li llum reġgħu tawha ħafna x'tagħmel. Nista' nissigurakom li minn kif dejna fis-7 forsi u kwart. Sissa ma waqafniex. Kull filgħaxija fid-dar isir dak li hawn isejħulu wrap-up. Nagħmlu kif għaddejna l-ġurnata, nbidu sarnet, u nisbħu l-affarijiet tagħna. Overdose ta' Talim pozittiv. talim u affarijiet pożittivi. Tajjeb ġasni. Sejjaħilkom aħwa, flok se nibqa' nsejħilkom fuq
mezzi tal-medja kull darba li kolli ċans. Għax inkom